tal-ġimgħa mqazza iwaħdu flimkien dak li huwa sagru mal-element kulturali u tradizzjonijiet li għadhom b'saħħithom ħafna f'pajjiżna. Tradizzjonijiet li jġibu flimkien il-komunitajiet fl-irħula u l-bliet tagħna. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jilħu l-qofol tagħhom bit-tridu tal-Eid it-tliet ijiem li ħejju lill-insara għal aktar festi importanti fil-kalendarju liturġiku, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu u r-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Ħamis ix-xirka huwa l-jum li jfakkar it-twaqqif tal-Ewkaristija u s-sagrament tas-saċerdozju. Fil-fatt f'dan il-jum titfakkar fl-aħħar ikla li Ġesu għamel mad-dixxipli tiegħu qabel ma mexa għall-Ort tal-Ġetsemani fejn ġie tradut u mibjuħ għal 30 biċċa tal-fidda. Apparti minn hekk, bil-ġest tal-ħassil tar-riġlejn l-Apostli, Ġesu jurina l-umiltà u d-dmir ta' qadi li għandna ngħixu. Ħamis ix-xirka beda permezz ta' qudiesa magħrufa bħala taż-żjud fil-Konkatedral ta' San Ġwan u fil-għaxija mbagħad ġiet iċċelebrata l-qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna fejn saret it-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Illum fil-ħasil tar-riġlejn nifhmu l-mulej fil-ġest tal-qadi tiegħu rid jgħidilna li aħna f'ħajjitna nirrepetu l-għotja tiegħu. L-għotja li tagħti l-ħajja. U din l-għotja li tagħti l-ħajja hija ħajja ta' servizz. Jekk jiena ningħata b'servizz umli, dedikat u bimli mħabba nkun qiegħed nagħti ħajti. Fl-istess ċelebrazzjoni Monsinjur Xikluna ħasel ir-riġlejn ta' qatt ta' persuni mhux imwielda Malta li iżda li jgħixu fil-komunitajiet tagħna. Intant itridu tal-Eid ikompli l-ġimgħa bil-visti matul il-jum u bit-tifkira solenni tal-mewt tal-mulej li ssir mat-tokki tat-tlieta.